Dikjarazzjoni formulata minn numru ta' membri parlamentari fosthom il-Maltin Miriam Dalli u Marlene Mizzi flimkien ma' Autism Europe qed tappella lill-Kummissjoni Ewropea u lill-Kunsill tal-Unjoni Ewropea sabiex jindirizzaw l-isfidi li jiltaqgħu magħhom persuni bl-awtiżmu. Mal-1% tal-popolazzjoni hija affettwata minn din il-kundizzjoni li tista' taffettwa l-ħila ta' persuna li tifhem informazzjoni ta' kuljum li tikkomunika u anke fil-mod ta' kif iġġib ruħha man-nies. Minkejja li l-kawża ta' din il-kundizzjoni għadha qed tiġi studjata, jekk wieħed jara fil-kundizzjoni minn kmieni jkun ferm aktar faċli li jingħata l-appoġġ meħtieġ. Id-dikjarazzjoni li ħadmu fuq għal membri parlamentari Ewropej Miriam Dalli u Marlene Mizzi flimkien ma' oħrajn tirrikonoxxi li r-rata ta' dijanjosi kmieni għadha baxxa madwar l-Ewropa kollha. Għalhekk id-dikjarazzjoni tappella għal dijanjosi kmieni u biex ikun hemm informazzjoni dettaljata dwar x'tip ta' awtiżmu tkun qed tbati minnu l-persuna. Tħeġġeġ ukoll li tixrid ta' prattiċi tajbin, titlob għal aktar riċerka kif ukoll titratta l-ħtieġa li tingħata l-għajnuna neċessarja kemm lit-tfal kif ukoll lill-adulti li jbatu minn din il-kundizzjoni. Miriam Dalli qalet li hemm bżonn li jsir aktar biex dawn it-tfal ikollhom kull opportunità li jimxu l-qudiem kemm jistgħu. Min-naħa tagħha Marlene Mizzi qalet li inizjattivi bħal din jgħinu biex jiġu stabbiliti l-pedamenti għal aktar diskussjoni u sabiex titneħħa tabu. Saħqet dwar il-bżonn li nuru lil persuni bl-awtiżmu dak li jistgħu li kapaċi jagħmlu sabiex dawn ma jħarsux lejn il-limiti iżda jħarsu aktar lejn l-opportunitajiet. Intant id-dikjarazzjoni li sabet l-appoġġ ta' 414 il-membru parlamentari Ewropew se tkun qed tgħaddi quddiem il-Kunsill u l-Kummissjoni għal pożizzjoni tagħhom.